Lilla bil-fer inkantaw Anja tarat il-ħaj nannu lil-mulej Ħanex quddimu bil-ferħu tama f'qalbna Ħanannu għanja ġdida li s-sit is-sema u l-art Lilla bil-ferħ inkantaw Anja tarat il-ħaj nannu lil-mulej Lodwa tajba l-kulħadd lilkom li jinġbartu hawnhekk f'dan is-santwarju f'dan il-post għażiż. Ġurnata tajba natwa wkoll lilek li qed issegwina mill-qrib jew mill-bogħod permezz tal-mezzi soċjali tas-santwarju u t-televiżjoni UTV. Lilkom eżies emigranti Awstralja, Kanada, Amerika u Ingilterra, lilkom li tixtiequ li nitolbu għalikom. Infakrukom illi bħalissa fis-santwarju qed jingħata servizz tas-sagrament tar-rikonċiljazzjoni tal-qrar. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu ħatkun ma'kom il-koll. U miegħek ukoll. Illum il-Knisja tfakkar il-San Piju 10, Papa marbut ħafna mal-Ewkaristija. Kienu li introduċa l-ewwel tqarbina feta iżgħar. Għax kien iħoss li dak huwa l-ikel li għandu jsostni anke l-ċkejknin tagħna, l-tfal tagħna. Ħuti, ejjew narfu n-noqqasijiet tagħna quddiem il-kmandament tal-imħabba li dwaru se nisimgħu fil-qudiesa tal-lum. Int salvazzjoni għal min jittama fik mulej ħnina. Mulej ħnina. Inti tama ta' min imut fidejk Kristu ħnina. Kristu ħnina. Intlena tal-qaddisin kollha mulej ħnina. Mulej ħnina. Ħajħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna, ħajwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nofru s-sagrifiċċju tal-quddiesa għal Kelinu u Ġorġa, Lina Zammit u Carmen Mifsud. O Alla, inti mlejt il-Papa San Piju 10 bl-erf tas-sema u l-qawwa tal-Apostli biex jaħdem għal ħarsien tal-fidi kattolika għad ġdid ta' kollox fi Kristu. Fit-tiba tiegħek għatina li nimxu fuq it-twissijiet u l-eżempju tiegħu ħalli niksbu l-premju ta' dejjem bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix u saltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Eżekjell. F'dak iż-żmien ġiet fuqi id il-mulej u ħaditni fl-ispirtu tal-mulej u qegħditni f'nofs il-wied. Dan kien miżud bl-Adam u għaddini dawra mejt madwarhom u kien hemm kotra kbira imxerda mal-wied u kienu kollha nieqfa qoxqox. U l-mulej qalli: O bniedem, jista' dan l-Adam jerġa' jieħu l-ħajja? Jiena weġibt: Sidi mulej, dan inti tafu? U qalli: ħabbar lil dan l-Adam u għejdlu: O Adam niexef, isma' il-kelma tal-mulej. Ek qal Sidi il-mulej: Ara, jien se nġib fik ir-ruħ, inti terġa' tgħix. U inqiegħed fik in-nervi u intellalek il-laħam u niksik bil-ġilda u inqiegħed fik ir-ruħ. U inti terġa' tgħix u tkun taf li jiena il-mulej. Imbagħad ħabbart kif ordnali. U jiena u nħabbar instemma ħoss u ara l-Adam tqanqal u kollha bdew resqin lejn xulxin, għadma lejn għadma. Jien ħarist u wara ġew fihom in-nervi, talalhom il-laħam,
fuqhom infirxet il-ġilda. Imma nifs ma kienx hemm fihom. U qalli, ħabbar lir-ruħ, ħabbar u bniedem, u għejt lir-ruħ. Hekk qal Sidi il-Mulej, ejja ruħ, mill-erbat irjieħ tad-dinja. Onfoħ fuq dawn il-mejtin, ħajjerġgħu jieħdu l-ħajja. Jiena ħabbart kif ordnali, u ir-ruħ daħlet fihom, u reġgħu ħadu l-ħajja. U waqfu fuq niġlejhom, eżerċtu kbir fuq li u kbir. U qalli, u bniedem dan l-Adam huwa id-dar kollha ta' Iżrael. Ara, huma jgħidu, niexef Adamna, it-tama tagħna qabet, inqridna għal kollox. Għalhekk ħabbrilhom u għejdilhom, hekk qal Sidi il-Mulej, ara, jiena niftaħ l-oqbra tagħkom u intellakom mill-oqbra tagħhom, ja poplu tiegħi, u nġibkom lura fart Iżrael. Imbagħad tkunu tafu li jiena il-Mulej, meta niftaħ l-oqbra tagħkom u intellakom mill-oqbra tagħkom, poplu tiegħi. U jiena inqiegħed ruħi fikom u terġgħu tuħdu il-ħajja. Inqiegħdkom fartkom u tkunu tafu li jiena il-Mulej. Hekk qed u hekk nagħmel oraklu tal-Mulej. Il-kelma tal-Mulej. Ir-roddu ħaj il-Alla. Roddu ħajr lill-Mulej għax għal dejjem it-tieba tiegħu. Roddu ħaj lill-Mulej għax għal dejjem it-tieba tiegħu. Ħajajdu hekk il-mifdijin tal-Mulej, dawk li jufdihom mill-ħakma tal-għadu, ġarrabhom minn ħafna artijiet, mill-vant u l-punent, mit-tramuntana u n-nofsinhar. Roddu ħaj lill-Mulej għax għal dejjem it-tieba tiegħu. Kienu jiġġerrew fid-deżert u jitqertqu fix-xari, belt fejn jamru ma sabux, bil-għatx u bil-ġuħ, saħħithom bdiet tħallihom. Roddu ħaj lill-Mulej għax għal dejjem it-tieba tiegħu. Għajtu lill-Mulej flem tagħhom u midwejjaq tagħhom ħelishom u qabbadhom it-triq it-tajba biex immorru f'belt fejn jamru. Roddu ħaj lill-Mulej għax għal dejjem it-tieba tiegħu. Ħajroddu ħajr lill-Mulej għal xubitu, għal ġubijiet tiegħu mal-bnedmin, għal ixu jxabba lil minu bil-għaċċ u jimla bil-ġid lil minu bil-ġuħ. Roddu ħaj lill-Mulej għax għal dejjem it-tieba tiegħu. Alleluja, alleluja, alleluja. Mulej għallimni il-modijiet tiegħek, mexxini fis-sewwa tiegħek u għallimni. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-Mulej ma'kom. Miegħek ukoll. Qari mill-Vanġelu skont San Mattew. Glorja lilek, Mulej. F'dak iż-żmien il-Fariżej meta semgħu kif Ġesu li s-Sadduċej kien saddilhom ħalqhom, inġabru madwaru u wieħed minnhom għaref fil-liġi għamillu dil-mistoqsija. Mallem, liema hu il-kmandament il-kbir fil-liġi? Qallu Ġesu, ħobb lill-Mulej Alla tiegħek b'qalbek kollha, b'ruħek kollha. Dan hu l-kmandament il-kbir u l-ewwel kmandament. U t-tieni jixbħu. Ħobb lil għajrek bħalek innifsek. Dawn iż-żewġ kmandamenti huma l-qofol tal-liġi u tal-profeti. Il-kelma tal-Mulej Tifħir lilek Kristu. Kemm huwa għażiż il-fatt illi aħna
esseri umani kapaċi nħobbu u nitwildu bi bżonn għax nixtiequ min iħobbna. L-imħabba hija lingwaġġ mill-iktar essenzjali. Iktar prezzjuż huwa l-fatt li l-isem ta' Alla huwa mħabba. U x'ħin dak iż-żagħżugħ saqsih imma fil-liġi li jien inħares li ma hu l-ikbar kmandament u jinġabar fil-kelma imħabba. Anzi, qed jgħidlu b'mod ta' kmand, ħobb. Ħobb. Ġwanni Pawlu t-tieni f'waħda mill-littri li tagħna għal jum il-paċi din l-imħabba jqassama f'erba'. Hawnhekk Ġesu jgħid ħobb lill-mulej Alla tiegħek b'qalbek kollha, l-ewwel imħabba lejn Alla. It-tieni jgħidilna dal-Papa Qaddis ħobb lill-għajrek. Imma mbagħad ikompli. Tinsiex lilek innifsek bħalek innifsek. Issa nfehmilek din għax din mhux selfishness, mhix egoizmu. Mħabba lejn Alla, imħabba lejn l-oħrajn, il-proxmu. Tinsiex lilek innifsek, ħobb il-għajrek bħalek innifsek u jżid kolonna oħra. U rrispetta il-ħolqien, ir-raba mħabba. Kemm importanti din, għax anke t-tibdil tal-klima juri n-nuqqas ta' rispett tagħna l-imħabba tagħna lejn id-dar komuni tagħna li għad-dinja. Ħammurru għall-ewwel waħda. Ħobb lill-mulej Alla tiegħek b'qalbek kollha. Aħna il-Malti sabiħ. Mort il-Knisja b'nofs qalb, għedt ir-rużarju fuq qalbi. U l-liġi qed tgħidilna jiena nħobb lil Alla minn qalbi u nħossni għal qalbi. Smajtu l-Malti kemm hu sabiħ ħobb lill-mulej Alla tiegħek. It-tieni, il-proxmu. Dan hu l-kmandament ġdid qed jgħid Ġesu li tħobbu l-xulxejn. Imma kif? Kif ħabbejtkom jien? Kemm sabiħa. Faċli taħfer? Le. Faċli li tkun laqgħa daqqa fuq wiċċek u ma tħossx meta tara l-mintajilek? Le. Imma meta inti fuq l-Ispirtu ta' Kristu kapaċi tħobb anke meta tajjat minn fuq is-salib aħfrilhom għax ma jafux x'inhu ma jagħmlu l-azzjoni ħażina mal-persuna aħfrilha. Tieni. It-tielet dejn importanti. Lilek innifsek hemm affarijiet li inti taf li Alla ħafirhomlok. Taf li l-oħrajn forsi ħafrulek jew ħfirtilhom. Imma hemm affarijiet f'ħajtek li ma ħfirthomx lilek innifsek. Qgħod attent ħatara, dik il-kelma jien ma kellix ngħidha, dik il-persuni issa mejta u jien weġġajta. U ma għadni sal-lum ma ħfirtx lili nnifsi. Ta' dik il-kelma jew l-azzjoni li għamilt 30 sen ilu. Alla ħafirli. Forsi l-oħrajn ħafruli, imma jien ma ħfirtix lili nnifsi. Din importanti li jien naċċetta l-iżbaljajt u naħfer li l-nifsi. Number 3. Ir-raba kwalità ta' mħabba li jgħidilna Ġwanni Pawlu t-tieni, mħabba lejn Alla, lejn il-proxmu, lejja nnifsi ħobb il-għajrek, bħalek innifsek, bħalek innifsek, u r-raba waħda id-dar komuni tagħna. Dan il-Papa Piju 10 li kien ħafna l-Ewkaristija li kellu it-timetable tat-talb tiegħu. Hekk miktuba, jiktibha fil-biografija tiegħu. Kemm kien joqgħod attent. Kull jum. Kemm kellu mħabba kbira lejn il-Madonna. X'inġi biex jażel il-motto tiegħu. Ġwanni Pawlu kellu totus tuus, jien kolni tiegħek Madonna, jien kolni tiegħek. Dak il-motto ta' Ġwanni Pawlu t-tieni. Tal-Papa Piju 10 li kollox jiġġedded fi Kristu. U mhux li kien.
li d-dinja terġa' tilbes l-imħabba ta' Kristu. U mhux li kien li jiżżażaħ tagħna jerġgħu jsibu l-iskop għal fejn qed jgħixu. U mhux li kien li aħna s-saċerdoti ikollna l-ħeġġa u l-imħabba għat-triq tal-qdusija. U mhux li kien li aħna mtaqlin u imsalbin nofru dak li nsofru nofruh bimħabba. Iva jammorru lura d-dar minn da santwarju ta' Pinu. Ejjew nilqgħuha mid-dar il-kelma li Ġesu qed jagħtina. Ħobb. U San Ġwan tas-Salib kien jgħid u kif tħobb f'dinja li m'hawnx imħabba. Kien isaqsih mulej kif se nħobb hawn daqshekk mibeda. Ma tista' tafdal ħadd, kif se nħobb? U San Ġwan tas-Salib dal-mistiku kbir isemgħu kemm sabiħa. Fejn m'hemmx imħabba. Poġġi jint l-imħabba u mħabba ssib. Ejja Spiritu Qaddis waqt li qegħdin nitolbuk bl-interċessjoni ta' dan il-Papa kbir. Nitolbu għal Papa Leon, l-Arċisqof Charles Joseph li jgħinu. Illum se nagħmlu talba speċjali għall-Isqof tagħna Anton, għax illum l-anniversarju minn meta ġie magħżul bħala r-raj spiritwali tagħna, l-Isqof ta' djoċesi tagħna, tal-Gżira ta' Tlet Għoljiet, tal-Gżira Awċija. Ejjew nirringrazzjaw lill-Alla għal dan ir-raj qaddis u nkomplu nitolbu għalih u għal iktar vokazzjonijiet. Nitolbu Ismana nitolbuk mulej. għal marit, saċerdot li hu marit, is-sisters, ir-reliġjużi, il-missjonarju li hu marit, min hu marit spiritwalment, min hu marit mart li huwa terminali jagħtuk ftit żmien kemm jibsa. Nitolbu hekk għal dawk li jduru bil-marit, it-tobba, professuri, nurses. U nitolbu biex hawnhekk il-klinika tal-Madonna ta' Pinu jibqa' jsir ħafna fejqan kif qed isir bħalissa anke fil-qrar. Nitolbu Ismana nitolbuk mulej. il-paċi fid-dinja. Ma tmur qatt minn quddiem għajnejja. Il-familji li qed ibatu fil-gwerer, l-Ukrajinja, Gaza, l-Art ta' Ġesu, il-Lebanon, dawk l-34 pajjiż li qegħdin fil-gwerra. Mhux sewa nibqgħu nagħmlu tellieqa għal ġlied u l-armamenti. Ejjew intellqu fl-imħabba biex kollox jiġi restawrat fi Kristu. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. L-aħħar talba tista' tkun tiegħek. Dan kollu nitolbulek bi Kristu Sidna. Amen. Ħsibijiet nandawru lejn l-altar u naraw is-sagrifiċċju tas-salib. F'dal mument offru talina l-kol biex fuqek tieħu tol ta' kuljum. Mulej fidejk jien nagħti ħajti lilek. Mulej fidejk ma dal-ħobs u l-imbit. Mulej fidejk hawn ir-rieda tiegħi fuq dal-artar. Hawn jien mulej, hawn jien. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier illi jista' kollox. Jilqa mulej minn dejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Fit-tiba tiegħek mulej
ilqa l-offerta watina l-għajnuna tal-grazzja tiegħek biex kif għallimna il-Papa San Piju 10 niċċelebraw l-Ewkaristija bil-qima ta' qalbna u nirċievu it-qarbin b'ħafna fidi bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej U ma'kom. miegħek ukoll. Nerfo qlubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Suħajr l-mulej Alla tagħna. Ek sewwa u xira. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missir qaddis. Tajjeb u taġita għas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristu Sidna biex timla bil-ferħ lill-Knisja tiegħek fil-festa tal-Papa San Piju 10 inti tqawwija bl-eżempju tal-ħajja tajba tiegħu. Issaħħaha fl-erf bit-tagħlim li hu xandar u tilqa' t-talb li jagħmillek għall-ħarsin tagħha mal-anġlu mal-qaddisin infaħruk u bil-qalb intennulek. Qaddis. Qaddis. Mulej Alla tal-eżerċti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola ta' smawiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-oli ta' smawiet. Qaddis tas-sew int mulej intlajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu meta kien ser jingħata biex minn rajħibati għal-ħobs raddi l-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata likom. Hekk ukoll wara lik laħal kalċi reġa' raddi l-ħajr tali d-dixxipli tiegħu u qal ħudu u jxorbu minnu il-koll. Għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u roddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokontana qed nitolbu biex l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Mulej jiftakar fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba mal-Papa Ljun, l-Isqof Anton, il-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek Kelinu, Ġorġa u Lina Żammit, Carmen Mifsud. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebb tiegħek. Ħen għalina il-koll nitolbuk. Għati lilna ukoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġin Mqazzom Malla Marija, ma' San Ġusepp, San Piju 10 u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberja tiegħek sa mill-bidu ta' din jagħmel illi magħhom infaħruk, insebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Għanna l-Ġesu ħaj namlu l-qalb intennu t-talba tas-salvazzjoni tagħna. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna, palma naħfru l-minu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib
ازدهلسنا مدين اهلسنا نطلبك مولاي من كل دني اعطينا في الطيبة الهنينة تياك الباċi في زميننا biex nkunu ħilsa dejjem midnub imħarsa minn kull inkwiet aħna nistennew nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għaxtija kija saltna l-awwal, glorja Mulej l-dejjem. Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek inħallilkom islim natikom islim tiegħi. La tħarisx lejn dnubietna iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li jintrit fija, inti li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Mijak u kol. Għatu l-paċi l-xulxin. Nibqgħu bil-wifqa u ngħidu flimkien ħaruf talla Itneħħi d-nubiet tad-dinja, henna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, henna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, għatina l-paċ. Mulej Ġesu għamel li din itqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi, iżda l-ħnina tiegħek tkun għalja l-ħarsin u l-fejqan ta' ġismi, ta' moħħi u ta' ruħi. Danu il-ħaruf talla, danu li neħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna għal dilikla tal-ħaruf, mulej. Mulej ma jistħoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Sa nersqu qarbin bil-fidi, hekk dawk il qegħdin sleeveless jew l-bies li mhux deċenti, jekk joġobkom hemm ħdejn il-bieb biex tkunu tistgħu tkopru almenu dak li jiġi mod iktar dinjitus fl-ilbies u l-atteġġjament tagħna, partikolarment meta nitqarbnu. Grazzi tal-attenzjoni. Xmara, xmara tamħabba, xmara tajir, ma frisk u ħaj. Xmara, xmara tamħabba, xmara taħajja u fejqan. Hirġa kolla aqwa min Kristu. Hirġa min ġol qalb ta' Ġesu. Risqa biex nisilna ħajjitna, iftula il-bib ħajjidħol rebbieħ Ġesu Kristu. Xmara tamħabba, xmara tajir, ma frisk u ħaj. Xmara, xmara tamħabba, xmara taħajja u fejqan.
nitolbu. Mulej Alla tagħna għamel li d-doni li tajtna fit-tifkira ta' San Piju 10 jaħdmu fina bil-qawwa, jenuna f'din il-ħajja li tgħaddi u jiksbulna il-għena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Fl-aħħar wara l-quddisa, wara li ngħidu 3 Ave Marijiet, għal-bżonnijiet tagħkom, l-intenzjonijiet tagħkom, hekk minn minnkom ikun irid nistgħu nidħlu fil-kappella ħdejn il-kwadru tal-Madonna biex nagħmlu ftit tal partikolari. Dalgħodu qed nitolbu għal bżonnijiet ta' saċerdot, partikolarment xi ħadd mir-reliġjużi u għandna diversi familji fosthom dawk il-familji li jitilfu lil xi ħadd ta' għażiż u tkun ta' daqqa kbira hekk lil dil-familja. Infakkarkom ukoll illi għada hija festa għażiża tal-Madonna. Jekk fil-15 ta' Wissu ikkontemplajna r-raba misteru tal-Glorja, Marjam tella s-sema bir-ruħ u l-ġisem, 7 tiem wara, fit-22 ta' Wissu nikkontemplaw il-5 misteru. Marija inkurunata, reġina tas-sema u tal-art. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Flimkien. O Marija u zgrazzjuża, inti l-om li żjed glorjuża, inti l-bint, inti l-arusa tal-imqazza Trinità. Mela lilek, o Marija, aħna nagħtu kull foħrija, sabiex miegħek imħennija ingawduk fl-eternità. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbrik inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla Tlopalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbrik inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla Tlopalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birkinti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla Tlopalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Flimkien, Amen. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Morru fil-paċi ta' Kristu. Irroddu ħaj il-Alla. Ġurnata tajba l-kulħadd. Lilek ukoll. Lilekom Alla bax għajn selmulek xint fitxi lodwa lanjan għannulek bifer bilena lubna monija Ave Maria Ave Maria
Mur, imma rrid tinsaqsik u għax rajtek naqset il-faxxa fonda dik. All right. Selħa.